dan il-budget reġa' wera differenza kbira illi hemm bejn iż-żewġ partiti. Id-differenza mhux biss fit-twemmin immiżjed minn hekk ngħid fil-kompetenza. La kienu kapaċi jipproponu xejn għall-budget u m'għamlux pre-budget document. Laqqas kienu kapaċi janalizzaw il-budget illi preżentajna. Mur ġibhom qed imexxu dan il-pajjiż. Innota dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika fraħa ġdid fejn qal l-akbar sforz li għamlet l-Oppożizzjoni kien biex tipprova tness il-budget waqt li ma proponiet xejn fil-suppost viżjoni ekonomika. Dr. Abela innota kif l-unika pjan tal-Oppożizzjoni huwa li ddawwar l-alloġġ lura għal qabel 2013. Il-mexxej Laburista sellem lil dawk li taw kontribut fl-okkażjoni taċ-ċentinarju mit-twaqqif taċ-ċentru Laburista f'din il-lokalità fejn għadda dan il-messaġġ. Ejja ħalli bl-attivizmu tagħna nġibu differenza pożittiva fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-Prim Ministru nota kif it-twemmin ta' mit-sena ilu għadu rilevanti sal-lum tant li xpruna il-budget b'żewġ prinċipji ewlenin li jiġu mejjuna dawk l-aktar li għandhom bżonn u l-mobilità soċjali. Li nkunu hemmhekk għal dawk li jifilħu l-inqas fis-soċjetà tagħna. Illum ħafna nies vera li bxew il-qudiem. Iżda hemm min għadu jeħtieġ l-appoġġ tax-xibka soċjali ta' dan il-pajjiż. Ejja ħalli nkunu dejjem hemm għal dan nies. Il-Prim Ministru semma kif iċ-ċafetta għal mobilità soċjali hija l-edukazzjoni u tkellem dwar il-ħidma tal-Gvern biex jissaħħu il-kundizzjonijiet tal-edukaturi. Fil-manifest elettorali għadna kelma u dik il-kelma se nerġa' ngħidha llum u se nibqgħu insostnuha illi rridu insaħħu b'mod sostanzjali il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi tagħna. Kienet kelma dakinhar, għada kelma illi qed inżommuha sal-lum u hija kelma illi se nibqgħu nżommuha. Nżid iżda illi kull meta aħna ġejna biex impoġġu mal-mejda tan-negozjati kollettivi ma' diversi faxex tal-ħaddiema tagħna rsaqna l quddiem b'żewġ prinċipji. Pakkett ta' kundizzjonijiet tax-xogħol li jinkludu l-pagi li kien wieħed b'saħħtu iżda li kien wieħed responsabbli u li jkun ukoll sostenibbli. Fakkar li l-Gvern saħħaħ il-kundizzjonijiet ta' diversi ħaddiema fosthom l-infermiera, il-qwiebel u l-pulizija. Il-prinċipji li wafqu l-Partit Laburista għadhom rilevanti u xprunati fil-budget Malta Ġusta. U rejna fil-budget kemm dan huwa partit tal-ħaddiema, kemm dan huwa partit bi prinċipji u weruq soċjalisti. Aħna il-partit tal-ħaddiema. Żammejna il-kontijiet tal-enerġija stabbli għall-familji tagħna u għan-negozji tagħna. Żidna iċ-Children's Allowance u għamilna dan għall-familji kollha ta' dan il-pajjiż.